Fil-kumpless Biswit il-Pixxina Nazzjonali f'Talqroq it-tellat attività għal mijiet ta' persuni b'diżabilità bitħejjija għal bidu tal-lob nazzjonali ta' Special Olympics bit-tema The Champion Within Us li l-ftuħ uffiċjali tagħhom se jsir il-ħamis. Il-maġġoranza tal-persuni li ħadu sehem fl-attività jgħixu fid-djar residenzjali madwar il-pajjiż u jagħmlu parti mill-programm MATP minħabba limitazzjonijiet fiżiċi u bekk jingħataw l-opportunità li jipparteċipaw fl-isport. Saret ukoll attività oħra fejn ikkompetew atleti iżgħar fl-età. Fit-tmiem l-attività l-koll ġew ippremjati b'medalji kommemorattivi. Ħadna reazzjoni ta' tnejn mill-parteċipanti, Anna Mari u Noel, brabta ma' dan l-avveniment. Il-fatt! Id-għosa kontenta! Id-għosa kontenta! Champion jena! Il-lum jena ġejta, jena għapjaċin. Jena grassi tal-li ġejta għek. Differenti, imma jiena nishti nejdalom thank you. Brabta ma' dan l-avveniment kellimna mal-President ta' Special Olympics u mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela dwar it-tema magħżula għal din l-edizzjoni. Il-tema li għażilna hija The Champion Within Us. Il-messaġġ huwa wieħed b'saħħtu ħafna illi jfisser illi kull wieħed u waħda minna minkejja l-limitazzjonijiet tagħna u minkejja l-abbiltajiet differenti ta' kull wieħed u waħda minna, f'kulħadd hemm champion ġewwa fih għaliex kulħadd għandu abbiltajiet u meta naqdu dawn l-abbiltajiet flimkien inkunu nistgħu nagħmlu differenzi kbar u affarijiet kbar. Inħares il-qudiem għal ġimgħa mill-isbaħ ta' attivitajiet fih dan Special Olympics Malta. Tal-istess sentiment kienet Anna Kallejja, id-Direttur Nazzjonali ta' Special Olympics. Festival ta' mhux ngħidu l-sports imma eżerċizzi għall-atleti li ma jistgħux jikkompetu. Għada ovvjament niftu bil-kbir bl-opening ceremony fejn kważi 800 atleta se jikkompetu. Ovvjament hemm pajjiżi mill-Ewropa, barra mill-Ewropa hemm UAE, Ċipru u Nord Maċedonja li se jingħaqdu mal-atleti Maltin għal din il-festival ta' kompetizzjoni sportiva. Il-Ministru għall-Inklużjoni spjega xi jfisser avveniment ta' din ix-xorta għal persuni b'diżabilità. Il-persuni b'diżabilità għandhom kull dritt li jkunu parteċipi f'dak li għandu x'jaqsam l-isport u attivitajiet nazzjonali u internazzjonali u għata pjaċir li Malta fis-sigħat li ġejjin se tkun il-pjattaforma uffiċjali għal aktar minn 800 atleta minn madwar id-dinja għal dan il-lob kompetittiv.